Pala rkejjen għanna l-rokna li tanti maħbuba ta' ġejjis tal-reċetta illi għalfet kolok ċertu tensjoni fuq dal-reċetti. Le, għax isni rrit inkun eżatta taf kif. Għax inti nagħmlek waħda minn dawk ta' fuq għajnejk. Eżatt, jien ma tantx naf. Veru, veru, veru. It-tfalu ġiex għadu ma qatx, it-tfalu ġiex oħra. Jekk nagħmel riċetta llum u għadu tgħid li jagħmel eżatt, ma nkunx naf għax ma nimxix ma' riċetta. Saqsir raġġo! Meta jagħmel il-ħobs! Għandinna raġ. Ma tagħmilt il-hops, ma tagħmilt il-hops. L-ewwel darba li għamilt il-hops qed mhux ħajġini tajjeb, imma vera ġi tajjeb, ġi krokkante. Krokkante. Vera kumba. Krokkante, bit-talja. Krokkante. It-tieni darba li għamiltom la ġina bdiet tiġi sabiħa ettarax. Naqra ħobs ħa nerġa' nagħmel. Imbagħad. Xi erba' sigħat wara fil-forn. Baqgħu l-istess u flok ħobs kelli figwella għax ġina baqgħet.